Malta u l-Litwanja qed jiddominaw is-settur turistiku bitkabbir fin-numru ta' turisti u dħul finanzjarju rekord biex jelbu lil Portugal, il-Greċja, l-Italja, Spanja u pajjiżi oħrajn Ewropej. Dan tħabbar mis-sit awtorevoli World and Tour Travel li jitkellem dwar l-andament turistiku madwar id-dinja fejn intqal li fl-2025 pajjiżna u l-Litwanja għamlu suċċess kbir permezz ta' numru ta' fatturi fosthom ir-reklamar strateġiku, niċeġ ta' turiżmu ġodda, il-konnettività aħjar u s-sostenibilità. Intqal ukoll kif fil-waqt li pajjiżi oħra raw tkabbir moderat, pajjiżna tela għal livell ogħla b'xida li pajjiżi żgħar jistgħu jkunu ta' suċċess f'dan is-settur. Intqal kif fl-2024 pajjiżna laqa' 3.56 miljun turist, bżieda ta' 19.5% fuq l-2023 li huwa rekord ġdid għal pajjiżna. Dan fil-waqt li s-sit iddeskriva bħala impressjonanti l-fatt li pajjiżna qabeż il-livelli ta' qabel il-pandemija b'29%. Idħul mit-turiżmu fl-2024 laħaq 3.3 biljun euro, bżieda ta' 23.1% mis-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li kien hemm żieda fin-numru tal-jieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna li żdiedu għal 13%, jiġifieri 23 miljun lejl. Is-sit qal kif is-suċċess ta' pajjiżna huwa attribwit tan numru kbir ta' viżitaturi li jattira u fl-istess waqt jiżgura tkabbir sostenibbli. Dan billi riklamar fuq Malta jiffoka fuq il-wirt kulturali rik li bħera ta' madwarna u temp sabiħ li jiddomina matul is-sena kollha. Fil-fatt iż-sbuħija ta' pajjiżna tiġi riklamata f'pajjiżi u swieq differenti fosthom il-Polonja u r-Renju Unit. B'17.5 miljun turist li jaslu f'Malta huma mir-Renju Unit. Fl-ewwel nofs tal-2025 partikolarment f'Jannar u Frar il-wasli żdiedu b'18.3% fuq is-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li kien hemm aktar minn 400,000 viżitatur u l-infiq totali matul dan il-perjodu raw ukoll żieda ta' 28.8% għal 289.4 miljun euro. Fil-waqt li l-Portugal ra żieda ta' 4% fil-waslit, pajjiżna ra żieda ta' 19.5%. Il-qagħda ġeografika ta' pajjiżna kif ukoll il-konnettività anke permezz ta' konnessjonijiet b'linji tal-ajru ġodda flimkien mal-impenn ta' Malta favur turiżmu ambjentalment sostenibbli huma fost il-fatturi ewlenin ta' dan is-suċċess.